L-aħbar li l-Gvern ser inaqqas mill-flus li alloka f'Novembru li għadda għal-qasam soċjali u l-familja għajmet kritika minn dawk li jaħdmu f'dan il-qasam b'organizzazzjonijiet tal-care workers, ġenituri u entitajiet oħra jgħidu li huwa inaċċettabbli li jitnaqsu l-fondi pubbliċi li kellhom imorru għall-iktar nies li għandhom bżonn. Id-deċiżjoni ġabet ukoll kritika pubblika b'ħafna jistaqsu x'inhuma l-prijoritajiet tal-Gvern. F'kummenti ma' One News, id-deputat nazzjonalista it-tabib Gianpier Farrugia qal li dan it-tnaqqis huwa parti mill-miżuri ta' awsterità li qed jittieħdu madwar l-Ewropa minħabba d-diffikultajiet finanzjarji. Iddikjara iżda li ma jaqbilx li kellhom ikunu n-nies vulnerabbli li jagħmlu tajjeb għat-tnaqqis ta' 40 miljun euro li jrid jagħmel il-Gvern Malti fuq talba tal-Kummissjoni Ewropea. Jiena xtaqt li kieku minnu l-iktar vulnerabbli ma jintlaqgħat xejn. Bejn dak li tixtieq u dak li. Ma inti taqbel magħha deċiżjoni li tnaqqas il-fondi għal persuni b'diżabilità? Idealment kieku ma naqbilx. Gianpier Farrugia qal li żgħir għandu jerfa' lanqas pis jew idealment ebda pis. Issostni lill Partit Nazzjonalista illi jaf hu dejjem ħaddan dan il-prinċipju. Jiena idealment nemmen li ż-żgħir għandu jerfa' l-inqas. U jekk jista' jkun ma jerfa' xejn. Imma dik hija dak huwa l-ideal li jiena nemmen fih. U li l-Partit Nazzjonalista li naf jien jemmen fih. Qal li biex wieħed jifhem għalfejn intlaqtu oqsma sensittivi mid-deċiżjoni tal-Gvern wieħed għandu jistaqsi lill-Ministri konċernati. Rigward fejn naqqasu ma naqqas, jiena naħseb li wieħed irid ikellem il-Ministeri konċernati biex għax huma għandhom il-kwadru kollu qudiemhom.